F'konferenza konġunta li saret f'Malta u li laqqat flimkien l-Awtorità Maltija s-Saħħa u Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, il-European Network of Safety and Health Practitioner Organizations u l-Malta Occupational Safety and Health Practitioners Association, Malta ġiet deskritta bħala mudell għall-Ewropa fis-saħħa u sigurtà tal-ħaddiema. Il-President tal-Malta Occupational Safety and Health Practitioners Association, George Steve Darmanin, ħabbar it-tnedija tal-ewwel linji gwida ta' Malta supervisors tal-proġetti ta' kostruzzjoni fejn titħol is-saħħa u s-sigurtà. Qal li l-assoċjazzjoni bdiet mis-settur tal-kostruzzjoni għax dak l-iktar urġenti, imma qal li wasal iż-żmien li l-professjonisti mis-setturi tal-manifattura, l-ospitalità, il-kura tas-saħħa u s-setturi l-oħra jingħaqdu mal-assoċjazzjoni fit-tisħiħ tas-saħħa u s-sigurtà ibbażat fuq il-kompetenza, l-etika u gwidi prattiċi. Ukoll hija opportunità fid-dawl tal-liġijiet riċenti illi għaddew sabiex il-professjonisti tas-saħħa u s-sigurtà iqumu għal din l-opportunità ta' realtà ġdida u nixprunaw bidla fil-kultura dwar is-saħħa u s-sigurtà. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija s-Saħħa u s-Sigurtà Josian Kutajjar qalet li din il-konferenza hi aktar minn tragward u li Malta mhux biss lesta titgħallem imma tmexxi wkoll. Tkellmet dwar l-introduzzjoni tal-liġi dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Irnexxielna nagħmlu dawn ir-reformi b'ritmu maġġel għaliex ħaddanna l-prinċipju ta' dialogu soċjali. Id-dialogu soċjali wassalna biex nollu il-livell għoli tas-saħħa u s-sigurtà b'tali mod li issa mhux biss nipparteċipu ġewwa l-Ewropa biex nitalmu, imma aħna stess qed inkunu leaders ġewwa dan il-livell internazzjonali. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard qal li Malta tolli l-standards u tkun pjuniera fil-qasam tas-saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Enfasizza li t-titjib fil-kompetenza tal-professjonisti tas-saħħa u sigurtà f'Malta għandu jwassal għal inqas inċidenti fuq il-post tax-xogħol, tnaqqis fil-mart relatat max-xogħol u għal forza tax-xogħol aktar b'saħħitha u sigura. Il-President tal-European Network of Safety and Health Practitioner Organizations, Francesco Santi, qal li n-netwerk Ewropew taħdem biex ittejjeb is-sigurtà fix-xogħol u l-istandards tas-saħħa madwar l-Ewropa permezz ta' kollaborazzjoni u tqassim ta' għarfien fost il-professjonisti.